Mister, ta' tajba nil-qawkom għal edizzjoni oħra mill-programm Sfera. Nistgħu ngħidu l-aħħar edizzjoni mill-edizzjoni ta' Sfera wara 9 xhur. Kollox salfit miegħu anke issa wasalna fl-aħħar programm għal qabel nistgħu ngħidu l-waqfa tal-vakanzi tas-sajf. Fil-fatt ukoll ftaħna l-programm filmat li ikomplu wkoll idaħħan aktar fl-atmosfera sajfija, il-baħar, il-klabs. Insomma, dak kollu li huwa marbut mas-sajf kien kollu mdaħħal fil-klip li ftaħna bih il-programm nittama wkoll li oġobkom. Illum għajkun programm fej se nitkellmu ma' diversi żgħażagħ dwar it-talenti u d-delizzi. F'Malta u f'Għawdex għandna diversi żgħażagħ li għandhom diversi abilitajiet differenti u li jagħmlu wkoll isem għal pajjiżna. Jien provajt nitkellem ma' xi żgħażagħ u student il-daw iż-żgħażagħ ukoll biex jinaqdu magħna waqt il-programm biex nitkellmu magħhom u juruna wkoll anzi jaqsmu magħna l-esperjenzi u d-delizzi talenti tagħhom. L-ewwel persuna li għandna magħna llum għandu 23 sena, huwa student universitarju, huwa wkoll sissadu single. Imma fuq kollox għandu talent speċjali, talent partikolari li huwa illużjonista u mentalista. Dan huwa ħadd li Daniel Raven. Daniel. Hi. Fil-qatt fuq sfera, kif inti Daniel? All right, mhux ħażin. Dan, inti se ngħidu għadek żgħir, għandek 23 sena. Kif issa l-ġej is-sajf? Kif għadqattaw is-sajf? Issa s-sajf issa bażikament peress li qed nikemm l-estejt mill-masters jiena għax qed nistudja l-spiżjar. Bażikament għandu fittex xogħol issa. Imma wkoll qed nipprova sakemm insib xogħol nipprova nagħmel affarijiet li qabel eżamijiet ma stajx nagħmel preżum nkun ħafna baħar, noħroġ ħafna, noħroġ kuljum bħalissa. Qed nagħmel iktar shows u iktar performances. Bażikament nipprova noħodha iktar easy għax kelli se nibsgħu mhux ħażin. It-talent tiegħek dan huwa ta' illużjonista u mentalista. Mentalista, x'inhu huwa eżatt? Mentalista huwa bażikament huwa persuna li juża ċertu techniques li jkun jista' jidher u li qed jaqra moħħ xi ħadd. Jew jinfluwenza lu moħħu biex niftehem u jien naf pereżempju qed taħseb xi ħaġa ktibta inti biex tidħolok fil-memorja sew dik il-karta pereżempju taħraqha u ssir irmiet pereżempju. U bażikament il-mentalista jipprova jara xi ktibt fuq dik il-karta u accurately ġifieri jkun jaf xi ktibt u jgħidlek xi ktibt u inti ovvjament sorpriża għax ma tkun qed tilħadd. Għandha x'taqsam ovvjament mal-memorja. Mal-memorji ħafna hemm ukoll memory work ukoll pereżempju li kollok pereżempju hemm kien hemm mentalista mhux qed jiġi minn għalija ħabu niftakar ismu Harry Lorraine. Mhux eżatt mentalist kien, imma kien jagħmel ħafna memory work da jaqbadlek 10 mazzi 10 decks ta' karti pereżempju u jimmemorizza l-ordni tagħhom, ovvjament ikunu mħaltin. Għax faċla ħafna timmemorizza dek li kun fl-ordni tiegħu. Bażikament kien iħawwad il-pakketti jew xi ħadd iħawwadhom u f'temp ta' 10 minuti kien jimmemorizza għalhekk 5 pakketti, 10 pakketti. U hemm ħafna lob bil-memorja, aktar pereżempju jien meta nagħmel distinzjoni bejn maġija u mentalizmu, ma nafx kemm hija kelma Maltija din għax bl-Ingliż mentalizm. Issa distinzjoni li mentalizmu huwa aktar lob bil-moħħ. Imma mbagħad maġija nara aktar issa dexterity hekk ħeffa tal-idej, sleight of hand, hija lob bil-moħħ ukoll jiġifieri tabla dubju. Imma nara mentalizm nara aktar b'saħħitha biex tagħmel impatt issa kollox jiġri fil-moħħ iktar milli visual qed tifhimni, jiġifieri pa visual aspect hemm ta' jiġifieri, I mean pereżempju Yuri Geller ġieli smajt bih. U ħafna nies li samaw bih naħseb Yuri Geller. Għalmi ma jafx forsi. Għalmi ma jafx Yuri Geller fis-70s kien ippopolarizza il-metal bending jgħidu li kien jaqbad xwivet tan-nies, kien jaqbad magħref, friket, kien jawwiġhom b'moħħu. Seemingly, ġifieri, I mean, jiena mhux qed ngħid. Li, I mean, ħafna xjentisti studjawhom dal-affarijiet u to this day ħadd ma
għadhom ma sabux xi ħadd b'abilitajiet paranormali autentiċi, jiġifieri hemm xi ħaġa taħdem meccanizmu warajhom. Daniel, anka forsi d-direttur jista' jurina wkoll xi ritratti minn tiegħek, dawma ritratti riċenti ta' Daniel Raven. Daniel, inti nistgħu ngħidu bdejt minn età pjuttost tenera b'dan id-delizzju ta' li tkun illużjonista. Fil-fatt kellek madwar 12-il sena. 12-il sena. Ġifieri bdejt minn età pjuttost tenera u naħseb kellek push minn xi ħadd li jisu kien instrumentali għalik biex. Jiena biex inkun nisfim dejk toġob l-affarijiet ta' ta' paranormalità, jiġifieri kont nieħu gost noqgħod jien naqra ħafna meta kont żarga għaskont naqra iktar minn naqra issa għax pol issa vera m'għandix ħin. Kont ħobb naqra ħafna fuq paranormal horror u hekk. U bażika hekk affarijiet fuq ghosts, pereżempju jekk jeżistux jew le, fuq alien ukoll jekk jeżistux jew le, affarijiet hekk fejn hemm question mark misteru, l-element ta' misteru minn dejjem kienet toġobni. U kif kont dejt jiġifieri ġil konna naraw bħala familja fuq television, per eżempju, kont ngħid preżempju kif jaqta' minn hawn dik, jew kif jisparixxu l-maktru. Kont nisaqsi ħafna mistoqsijiet u għad nisallu nisaqsi ħafna mistoqsijiet. U bażikament kif kont bdejt kont mor f'dal vapur li bih il-kotba. Kien jiġi darba fissa, ma nafx xek għadu xieġib, to be honest, u kontrajt da ktib, tejli xkif sibtu, ma nafx. Kien xiex, kien xilira Maltija, ma maħtila, tena xtriju li da s-feċ. Fux xkien da ġifieri? Conjuring kien jisfu, kellu xie 7 tricks, naqa history, naqa ek, naqa literature, ġifieri about magic. U bażikament xtatu li u bdejt, u li kellu da tricks, per eżempju, taqbad gazzetta ta' attaħħatu l-istoria, tamil Magic Wand u koll bil-tal-injam u ek u t-sbaħħa u xnafjen, kif t-sparri x-ximonita, u bdejt, u bdejt, nuri l-familja, bil-familja bdejt. U bat, bażikament daw jishtu li kits, u speċa ta' delizju bada jikber bil-mat il-mat. Ta' 16, un bat l-taqet ma' Van de Poole, Junior College, u ta' nina għaspin ta' u dun konan l-taqaw, fl-uffiċċju tiegħu, kien ta' nixie props u koll, u xuftit minna għadni. Ġifieri bħala persuna l-aktar inspirak fil-bidu, taħseb li kien Van de Poole u forsi l-ġenituri? Forsi na' iktar l-qoddim, naħseb l-ispirazzjoni tiegħi iktar kienet il-kurzita, naħseb il-imħabba ta' misteru, iktar mill-li persona. Imma Van de Poole definitely kien stepping stone, definitely kien tarġa għal fejqiet issa jiġifieri. Mbagħad ultimately jiġifieri ta' 18 bdejt naħdem mod professjonali għax daw jiġuni requests. U bdejn speċi ta' nagħmilha b'mod professjonali u naqla l-flus minnha. Ġifieri f'Malta taħseb li huwa wanted ix-xogħol ta' tal-illużjonista? Entertainment. Għal entertainment. Bħal entertainment, ifhem, jiena saw dan il-kunċett li tkun magician, rajt tagħmel kids parties, kull darba li mmur nippervajdu tagħmel kids parties, ġifieri kids parties hija percentaġġ kbir mix-xogħol li nagħmel. Imma jiena nixtieq u anke magician oħra ta' jixtiequ jiġifieri Maltin. Li tidħol dik il-mentalità li m'iġiex mhux biss tfal li entertainment tal-adulti wkoll. U jista' jkun li forsi hawn mentalità wkoll li l-adulti jgħidu daħa jiġi biex kif naqbad ngħidha, issu tuful mi, ħajġelni nkun baħnan jiena. U mhux dak il-każ jiġifieri, jiena nipperform, jien nieħu gost nipperformja għax qed noħloq esperjenza l-udjenza tiegħi. Jekk tkun adult pereżempju qed noħloq esperjenza li qed nerġa' nitfak feta fejn tgħid wow, normalment aħna tkun adulti sfortunatament isu bl-everyday life illum għandna ħajja maġla. Sek biex tgħid wow. Ġilli kun hemm forsi xi mument ta' xejn imbarazzant li jisu. Efem. Tibqa' tifdaħ għalhekk. Le, per eżempju, niftakar meta kont bdejt kelli roda kbira fidi, kelli roda kbira fidi. U meta kont bdejt m'iniex ma kontx il-personali l-lum, speċi ta' talkative, soċievoli. U hekk kont nistħi ħafna. Jiena nemmen li l-fatt li kont bdejt dad-delizzju vera ħarġu. Ejne kont self-esteem, speċi konfidenza.
U bazzikament jisni meta tkun qed tippratika dad-delizzju minn armat, mhux minn armat trid, titmur titperform qudiem in-nies. U kont nista' kont waqa' l-karti monieti, u fe I was close to giving up jiġifieri. Niftakar meta bdejt nagħmel kids parties. Disastro. Għaliex hemm? Għax sempliċi raġuni li kont nipperformja għat-tfal se kont nipperformja għall-adulti. U ma tgħidx tagħmel hekk mat-tfal, mat-tfal. Tinżel, mhux tal-tinżel livell tagħhom, tal-li anke forsi tinżel naqtatna iktar, tifhimni, you need to empower them speċi ta' jiena li kont nagħmel kont nittat tom ta' adult, bażikament kienu t-tfal taf kif jagħmlu, jirribelaw kontri u hekk. Jiġina l-kids parties tiegħi jekk tarani ħafna buzullotti nwaqqa l-affarijiet u jieħdu gost jiġifieri, at the end il-parent jew il-klient whatever li jkun għalli biex niġi il-proset żammejthom kwieti u hekk, żammejthom kwieti hija espressjoni għax jien vera ġelhom jgħidu, per eżempju. Hemmhekk jieħdu gost it-tfal, tfal għalihom iktar milli il-destination, iktar il-ride speċ. I mean, it-tfal meta jaraw rainbow, per eżempju, kollok for, it wow, speċ rainbow. Aħna, għore, tam rainbow, ma da xita. Tifimni, ġifiri, il-mentalità hija kollox, ovvjament, hemm triks għall-adulti u triks għall-atfal, tifimni, ġifiri. U koll, tajjeb qed issemmi triks aktar tard, tajjeb ngħidu li jsemmi nawkol xi triks Daniel Raven matul il-ħin li se jkun magħna hawnhekk, ġifieri ibqgħu magħna. Però Daniel, biex tkun illużjonista tajjeb u tmur tajjeb ma' nies hemm barra, x'taħseb li huma x'taħseb li hija l-odewlenija jew il-karatteristiċi li jagħmluk tajjeb, li jagħmluk professjonali bħala illużjonista? Inti. You be yourself. Ma tikkupjax il xi ħadd, jekk toħroġ lek innifsek, jekk titfa' lilek innifsek, l-element tiegħek f'dak li qed tagħmel, dik l-aqwa ħaġa tista' tagħmel naħseb jiena. Għax inti wieħed biss u wieħed biss u fid-dinja bħalek. Nispera. U speċi ta' int uniku f'dak li qed tagħmel, ħadd ma jista' int uniku ma wħad bħalek fid-dinja. Allura jekk ħa titfa' l-element tiegħek f'dak li qed tagħmel, ħadd ma jista' jkun bħalek unless ma jkupjakx. Issa fil-xismu bħala magicians għaw ħafna copycats jiġifieri. U ta' dwejja tarawni biex ta' xogħol. U faċli ħafna li taqa' fit-trappola li. Ma tkunx oriġinali spiex. Li ma tkunx oriġinali, it's very easy to copy. Tara xi ħadd tajjeb, tajjeb, mela ħana għamel bħalus u jaf ikollok suċċess ta' jiġifieri. Imma at the end of the day, if you get caught, which most of the time bil-media, Facebook, YouTube, Twitter, whatever, li jixxerja u hekk, you will get caught eventually. U kien hawn magicians, they got caught, u speċi ta' mbagħad ismek it's in the mud, tifhimni. U infatti jiena biex nispira ruħi, qas nara magicians jipperformjaw, I mean nara magicians jipperformjaw, għall-kreatività iktar narajna f'kantanti żeffjena. Per eżempju, jiena nħobb insegwa ħafna Britain's Got Talent u America's Got Talent. U I get inspirations, jiġifieri, tipo minn jiena jagħmlu Bartrix per eżempju, u tal-bliħ ikun, jiġifieri, tara fliex kien tal-vodka, jiduri ġagħel jaw, nagħmilha jiena waqgħa kollox żgur. Imma nieħu ispirazzjoni, speċi ta' kollok ċertu drive forward hekk qed tifhem. Imma naħseb dik hija l-ħaġa ewlenija, ovvjament huma biex tkun illużjonista tajba. Tipprattika ħafna. Knowledge. Knowledge ovvjament, knowledge dejjem. Tipprattika ħafna, trid ifhem bħala illużjonista bħala d-delizzju tagħna għandek issej żewġ kmandamenti fundamentali li nagħtik xef la tgħid is-sigrit tiegħek tal-li tkun qed tagħmel laqas tirrepetija. Suppost, ifhem. Ifhem, jien naħseb li kull magician hands up jiġifieri tiksurhom dawk kmandamenti. Per eżempju, kmandamenti qed nuża kelma vera b'saħħitha. Daniel, qabel ma nagħdu għat-triks l-aħħar domanda, l-ambizzjoni tiegħek għall-futur. L-ambizzjoni. Xi ambizzjoni partikolari forsi? Nixtieq li nipperformja forsi barra minn Malta issa x'isni issa establixxajt lil nifsi f'Malta. I mean, qed insir well known bil-mod ma nixtieq li once nilħaq ċertu peak
ikolli performances barra minn Malta u koll. I mean, mux l-anti għajlin sir famuż mad-dinja kolla. I mean, ċertu esperienzi, ek il-fama tiġi maħħom, t-tifem, ġivjeni t-ħat għamel ħafna xogħol madwar id-dinja, spiċ da u għat jitfak fuq television u għek, għaltem il-fama ħat iġi tridi ma tridix. Imma nishtiq li nipperformja barra minn Malta u għek, u nishtiq namel Malta u koll, li person pofa naħdem fuqa, namel xie public stunt. Jinnaf, per eżempju, jina u koll escape artist. Tallimt kif noħroġ minn straight jacket pal Houdini. Houdini kien escape artist. U blima mod toħroġ? Forsi tfiem naqa tal-escape artist? Għandek l-abilità, tifimni, jina jinħat il-triq l-iktar wahda diffiċli għax l-straight jacket miex gimmick, hija straight jacket li kienu jużaw l-istess disin li kienu jużaw f'asylum, l-straight jacket hekk kienet li kienu jintużaw f'pazjenti li kienu mġienen biex jistrejni għawhom u jaqbdu jagħtu bil-pont lil xi ħadd pereżempju. Ovvjament din il-prattika ma tix tintuża daqshekk għall-inqas, għall-inqas f'pajjiżi ċivilizzati sa fejn nafin. U Houdini eksar ispirat, kien daħal f'asylum ra wieħed qed jipprova jaħrab minnha u ma rnexxilux qal issa nipprova jiena ġob waħda. U dizinja metodu kif da. Issa kif, ifem, fejt xluda laffajt, mux iktar kif, ma meta tara. Issa titħol fija, issa tkun tridu jahrab, issa tkun tridu joħroġ bħal eroj, issa tkun u koll inti. Meta tara iktar il-presentation li iktar minn tkun taf kif. Tifemni, ġibiri. Tajjeb, naddu għalfi triks, l-għalfi qabel ma tħallina. Tajjeb, mela. Ħan istalla fuq tal-mobile tijak. Mela, ne. Sawa. Ejlix mobile. Mandix xie mobile. Ta' zmin, tiegħi ta' zmin. Ma' jimportax. Il-bebbux. Samsung, T-Mobile, għed, għan fa' għonek għalissa. Ma' għanek għandu naqqa belluns. So għaridek tiħu għahda l-imtiti għan biex għalaw favorit. Ma' għu daw kol. Tajt, dan istaw net fa' għonek. Ma' għan xamru naqqa. Mela, issa, għed n-nota l-mobile tiegħek mandux kaver. So għan tuħu jħed. Tajt, mela, bellun normali, ridek t-ċekja, jġifiri. Għarret. Vojta, normali. Vojta, laġa, mela. Nofħu? Alright, issa ħanaqdu l-mobile tijak, u niprofaw namlu taħġa naqom. Impossibli. U mek, għanna il-kafe tijak. Ma lejmu il-kafe nti? Għasek, għanna kafe, jħoġbok? Ejja. Tajb, issa dam tista t-garaħ fil-bahar, jgħalek fil-ilma dan huwa waterproof. Issa, ovvjament, ħanħorġu l-ek. Ma tkunx tant kunt. Anzi, oħorġu inti, anzi, għara, għatħana b'lejn, oħorġu inti. Iktar diffiċli toħorġu mill-li mill-li naqda sekkur. Tajjeb. Tajjeb. Mela. U dak kellek il-kafer tiegħek. Jekk trid iżżomm mu ħarfaħ fuq il-kafe. Tajjeb. Mela, thank you tal-mobile. Issa ħamlu xi ħaġa iktar differenti. Hawnhekk għandi pakkett karti. Jien dilettant ħafna tal-karti. Kont bdejt bihom hija għas jina hija l-go-to prop tiegħi meta kont nipperformja jekk nara pakkett karti. Fil-fatt għandek ħafna ritratti wkoll bil-karti jsek. Jiġbru ħafna karti jekk il-kif timmanipulhom. Bażikament ħa nagħmlu hekk ara. Ħa nuri kif inġib il-firem jiena. Tajjeb. Alright. Ħa nużaw issa neħħieħ. Mela hawnhekk għandna taf x'inhi two of clubs. Tajjeb, ħa ntfaħħilek waħda. Issa noħorġu l-mic kemm li ridek tagħmel kemm tiffirma li waħda fuq wiċċ il-karta sewwa. Kemm tagħmel signature hemmhekk. Tajjeb, issa nurwa. Tajjeb. Hekk tiffirm inti? Ejja. Hekk tiffirm. Ċekkijiet u hekk ukoll. Ejja. Tajjeb, bomba. Mela tkun iktar profitable għalik veri. Mela hawnhekk għandna minfirma dik mhux ħatitlaq reġ tista' tagħmel hekk. Għax permanent. Ċekkja ċekkja, mhux ħatitlaq di. Permanent market. Tajjeb, issa bażikament li ħanagħmel ħan iħu dik il-karta tiegħek u nitwija wieħed tnejn. Issa ħan itfaħħilek ġo ħalek di. Bażikament ridek iżżomm mhux ħan nagħmel hija. Ridek iżżomma bisninek. Tajjeb, ħanlu hekk f'idejk. Tajja. Issa, il-tern tiegħi, għadra u xkart għandi. So, għanna it-3 of diamonds. Mela, għanna ħidu l-marker.
ma nikteb ismi jien, għassa jaha nikteb ismi mux memżon il-firma, għax kull marit il-firma tijak jena. Tajib, ma nikteb ismi jek. Wahdek, għamri għal kamera. Tajib. U dik ġifir tista ċekja, mux ħatitla. Ċekja, ċekja. Importanti ħafna għax. Tajib, għandil il-firma tijak jemmek, sawa. Nisan ġibu close-up, forsi. Tal-firma, għarrejt, ismi. Tajab, għalal ul-marker, għaxin kalli nxol. Mela, issa, inta għadek bil-tajab. Jħana mill-istess ħagġa, iġi, ġiri. Tinkwi ta' xej. Għanitfa il-paketta għonek, di għanitfu jgħek. Three of Diamonds. Mela, issa, di għanitfa ħaf ħali. So, iridek ta' mill-istess ħagġa l-ħana marijina. Tajab, na. Mela, issa, għajna no. Mela, ħaniħu l-karta tijaj, mela, issa. Għawnek għandu t-tof klabs bil-firma tijak jena. Tajjeb. Prost. Uri tijak għandu jisfri. Dikim għamil. Tajjeb. Ta' vjer, eh? Mela. Forse għara għan għamil. Tajjeb, na' close-up. Di. Speċibel. Għasseċ għadza fħalek? Le, taċċe. Tajjeb. U jena għandi tijak, sawa. Issa di l-firma għan zomma, tajjeb għal rekordju, dik tista zomma għal rekordju. Prost, ne? Naqatat għal. Għallejtni daklin, speċi. Mela, la, u li jġbitaj. Mela, namlu għahra? Għalli. Namlu għahra. Tajjeb, mela. Għan fa, mela, għantik wahda l-bolza, ta? Għantik wahda l-bolza, zomma għahdej. Mela. Issint il-karti kolla ta' għafum veru, jġifiri għak norik wahda. Tajjeb. Nħawdu għahdek. Tajem, mela. Għantuħna miksek. Issa, idridek tejt li stop fej trid. Stop. Għawnek? Tid niqfu iktar jew niqfu iktar jew naqas. Jew kuntek. Tik iktar. Ek? Alright. Niqfu iktar? Ek tajem. Nibqaw emmek. Mela. Jena u xkarta ġidek. Sajtu għafferit, vero? Sajtu għafferit, proset. Mela, u għaffu u Three of Hearts. Tajjeb, issa. Jien tajtek il-borz għammek, sawa. Issa, sajtu għafferit. Ma kienxem xie influenza un-naħati. Fil-borza, xkien l-għol fil-borza, għorritek il-balloons. Eżatt. Issa, ġofijem ma taħt, iċċekja xem ma part il-balloons. Għem minn fatti, envelope soqa. Sfera. Bil-question marks fu. Ġo fiħet ħosċa ħagġa? Ija, jiswa u karta. Għal-borza? Għaniftaħ. Għatiftaħ jinti, muħammis xej, soqa, għalli ma tkunu ta' forma switchi għajċe. Tajjeb. Karta foljata suppost. Jek tiftaħa, xini? Ija 3 of hearts. Proset ta' sema? Tajjeb. Di jinta zilta jġifiri u l-borza tajtilek qabel. Eżatt. Tajjeb, daklawa. Daklawa. Dan huwa tip għax jien xtaqt indaħħal apparti xtaqt indaħħal naqa maġija visual, xtaqt indaħħal kol naqa mentalizmu. Dan parti minnu għaw predictions li tkun taf qabel xħajġri jġifiri sa ċertu punt. Dik parti mill-speċjalment għandek mentalizm, għandek waħda minna hija predictions. U din kienet waħda minn. Però di l-kapaċità, speċi, għax hawnhekk speċi naħseb apparti l-maġija, hemm ukoll kif qatt inti il-mentaliżmu. Il-mentaliżmu, speċi kif taħseb apparti l-prattika ovvjament, kif taħseb li rnexxilek issir daqshekk professjonali fil-mentaliżmu. Hemm bħala x'ismu bħala suġġett ta' mentaliżm hemm ħafna psychology. Dak li jgħidu psychology u suggestion. Speċi ta' jekk ngħidlek taħsibx f'qattu s'iswed, inta awtomatikament tfoħħol ka taħseb f'qattu s'iswed. Daniel, awguri ħafna għall-futur, grazzi li kont magħna. Għandek ovvjament talent meraviljuż, jiena speċi għalejt niblak li minnu. Awguri kif għatlek, Daniel, u fil-futur ukoll forsi nerġgħu naraw ukoll fuq sfera li xli. Mela, għamorru għal feature qasir, feature li għamlunna Jurgen Bonaċ fej ġbarna siltiet mill-programm Sfera minn Ottubru sa' issa, siltiet qosra ħafna, u mbagħad ikolna persuna oħra li sa' intervistaw ukoll dwar il-talent u d-delizzi tagħha. Omana.